Wara l-Gvern preżenta l-miżuri fil-budget tas-sena d-dieħla l-kap tal-Oppożizzjoni organizza konferenza tal-aħbarijiet fid-daħla fil-Parlament u qal li dan il-budget jonfoq u jaħli. Dan huwa budget li sfortunatament jaħli, jonfoq. Jaqra dak miktub għalhekk ukoll. Dan huwa budget fl-arja. Tul konferenza tal-aħbarijiet li anke l-ġurnalisti bdew isemmulu l-miżuri soċjali u li inċentivaw il-ħaddiema u ma jitfawx biżijiet fuq in-negozji, Bernard Grech kien negattiv u spiċċa anki jitfixkel. Għal il-Gvern laqqa studju ma għamel fuq proposta ta' metro. It-trasport bxejn għal kulħadd ifisser ħafna, imma jekk isir. U jalla jsir, għax diġà sal-bieraħ b'ħafna pompa weduna metro tila u metro nieżla b'ħafna screens u ħafna preżentazzjonijiet u f'dan il-budget lanqas euro wieħed biex jagħmel studju jew biex jibda il-proġett. Inċidentalment il-Kap Nazzjonalista qal dan fl-istess jum li l-Gvern ippubblika l-istudji tal-esperti tal-ERIP fuq it-trasport tal-massa. Bernard Grech spiċċa anki jitkellem kontra Malta u jgħid li pajjiżna mhux wieħed li tieħu pjaċir fih. Qed jammetti li Malta għadha mhijiex kuraġġuża. Jammetti li Malta mingħajr ruħ soċjali, li mhijiex biżla, li mhijiex ambizzjuża biżżejjed, li ma tieħux pjaċir fiha, li mhijiex b'saħħitha, li mhijiex ġusta.